Il-mart li ma jinxteritx fosthom il-mart tal-qalb, id-diabete, l-obeżità, il-kanċer, il-mart respiratorju kroniku u l-kundizzjonijiet tas-saħħa mentali qed ikollhom impatt qawwi fuq is-saħħa tal-popolazzjoni u qed jagħmlu pressjoni fuq is-sistema tas-saħħa. Għalet dan is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci fit-tnedija ta' strateġija l-5 snin li ġejjin li għandha lan li tindirizza l-akbar kawżi ta' mwiet u diżabilità fil-pajjiż. Nis li pejpu hemm lajnuna biex aħna nkun nistgħu jaqtaw it-tipib, hemm ukoll il-liġijiet li jgħinu wkoll biex jipproteġu kemm lill-persuna li pejjeb kif ukoll lil dawk in-nies ta' madwarhom. Għandek ukoll in-nutrizzjoni f'din l-istrateġija qegħdin naħdmu kif inti jkollok l-ambjent li inti jkollok dak li kelli jkun available li inti tkun iktar tista' tieħdu u mhux li inti tkun imdawwar bikel li mhuwiex healthy allura dik tkun l-ewwel ħaġa li inti ħadd Spjegat li l-istrateġija tirrappreżenta bidla importanti minn kura reattiva għal waħda msejsa fuq il-prevenzjoni. Għandna wkoll minna toħroġ l-istrateġija tal-physical activity li diġà għaddit mill-kabinet u dal-waqt ukoll tiġi mnedija fejn aħna qegħdin nħarsu dak ngħidu health enhancing physical activity li nies l-etajiet kollha nibdew mit-tfal ikunu jistgħu jagħmlu attività fiżika u dan huwa importanti f'kull aspett tal-ħajja u f'kull post li nkunu qegħdin ukoll. Il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Ġewettina Bela saħaq li fost il-prijoritajiet tal-istrateġija hemm ukoll investiment fi spazji siguri u aċċessibbli għall-attività fiżika, ikel bnin, drawwiet ta' ħajja b'saħħithom u fuqhom impenn qawwi sabiex is-saħħa mentali tibqa' prijorità ewlenija l-etajiet kollha. Qed nitkellmu fuq mart tal-qalb, qed nitkellmu fuq mart assoċjat mal-obeżità, qed nitkellmu fuq il-kanċer. Dawn huma mardiet li huma importanti u jekk nattakkaw il-fatturi riskju komuni għalihom kollha, għandna naraw riżultati il-qudiem li ħajkun hemm inqas inċidenza ta' dan il-mart. Inqas mart, inqas imwiet. Għalhekk huwa importanti li kull wieħed u kull waħda minnha fis-soċjetà jifhmu xirridu iwasslu u hawnhekk huwa importanti li fi spirtu ta' governanza tajba ħajkun hemm key performance indicators li l-gvern ħajimxi fuqhom biex inkunu ċerti li l-istrateġija qed titwassal. Qal li bil-ħidma konġunta tal-Gvern, l-istituzzjonijiet tas-saħħa, l-iskejjel, il-komunitajiet u l-individwi, dan il-qafas għandu l-potenzjal li jnaqqas b'mod sinifikanti l-prevalenza ta' dan il-mart fil-pajjiż u jħejji futur aktar b'saħħtu u sostenibbli għal kulħadd.